Il-Gvern investa 30 miljun euro iżjed fil-qasam edukattiv biex l-iskejjel setgħu jibqgħu miftuħin bil-miżuri kollha neċessarji minħabba l-imxija tal-COVID-19. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-iskola primarja ta' Ħażabbar fejn qed jattendu aktar minn 3/4 tal-istudenti, il-Gvern spjega fejn marret l-ispiża addizzjonali tiegħu b'mod tanġibbli. Dawn il-flus intefqu primarjament biex ikun hemm aktar aċċessibilità fit-trasport, aktar supervizjoni għaż-żamma ta' distanza soċjali u x-xiri ta' tamir meħtieġ biex isiru ispezzjonijiet mediċi b'mod regolari. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana qal li l-Gvern iżżied aktar minn 30 miljun euro f'sena skolastika waħda biex it-tfal jingħataw l-aħjar edukazzjoni possibbli. Innota kif f'pajjiżi bħal Renju Unit bdew jingħalqu l-iskejjel għaliex l-infezzjonijiet infirxu sew, imma l-protokolli li ġew maqbula f'Malta ħallew ir-riżultat mixtieq u l-investiment multimiljonarju tal-Gvern wassal biex l-iskejjel f'pajjiżna jistgħu jibqgħu miftuħin. Illum qegħdin nitkellmu fuq l-edukazzjoni proprju għaliex permezz tal-investimenti li għamilna kien possibbli li jiftħu l-iskejjel tagħna. Li kieku dan ma serx mhux biss it-tfal tagħna kienu jitilfu sena skolastika u dik kienet taffettwalhom il-futur tagħhom, iżda wkoll ħafna ġenituri kienu jkollhom problema biex jaraw kif ser jagħmlu biex ilaħqu bejn it-tfal u l-postijiet tax-xogħol tagħhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Caruana qalet li lura f'Marzu meta bdiet l-imxija f'Malta, il-Gvern kien proattiv biżżejjed biex ra l-isfidi u ħadem fuqhom. Qalet li minn dakinhar saret ħidma sħiħa mal-esperti u l-unions biex jitfassal qafas għal ftuħ tal-iskejjel biex it-tfal jibqgħu għaddejjin bil-proċess akademiku tagħhom. Dan billi fost l-oħrajn ġie rikonoxxut il-potenzjal ta' teknoloġija biex it-tagħlim baqa' jasal fid-djar. Bl-istess mod ingħatat ukoll assistenza ta' counseling u sessjonijiet speċjalizzati għal tfal vulnerabbli. Il-Ministru qalet li b'50 miżura infetħu 107 iskejjel u l-pass il qudiem huwa li aktar tfal jattendu fl-iskejjel għaliex min m'għandux għalfejn jibqa' d-dar għandu jieħu t-tagħlim minn fuq il-bankijiet tal-iskola. Kienet deċiżjoni għaqlija li jkun hemm dan l-investiment u dejjem imxejna id fit mal-awtoritajiet tas-saħħa. U allura is-sigurtà li għandna fl-iskejjel tagħna huwa wieħed notevoli li meta wieħed jitkellem mal-kollegi tiegħi Kunsill tal-Ministri Ewropej nara kemm kienet deċiżjoni għaqlija u kemm effettivament dan l-investiment ħalla l-frott u għatri taħalli iktar frott.